Il-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali l-Artu u l-Gvern Lokali konkluda b'mod definittiv il-proċess ta' xiri ta' sede ta' Soċjetà Sant'Andrija ta' Ħallija biex bekk telgħu għal 10 l-ammonti ta' soċjetajiet mużikali li ġew salvati mill-Gvern sissa wara proċessi oħrajn preċedenti. Fl-istess waqt kien hemm żewġ proprjetajiet oħrajn minn fejn jaħdmu soċjetajiet mużikali oħrajn li l-Gvern jinsab fuq konvenju. Dawn it-12 soċjetà lkoll kienu f'riskju serju ħafna ta' żgombrament minħabba sitwazzjoni legali marbuta mal-liġijiet tal-kera ta' qabel l-1995. Is-Soċjetà Sant'Andrija ta' Ħallija ġiet akkwistata b'investiment totali ta' 3,700,000 euro. B'kollox il-Gvern se jkun mistenni investi total ta' 19 miljun euro. Is-sede f'Ħallija tingħaqad ma' 9 binijiet oħrajn okkupati minn soċjetajiet mużikali li huma ta' Maria Reġina fil-Marsa, Stella Levantina ta' Ħattart, Ċirkolo San Giuseppe fil-Armonika Sagra Familja tal-Kalkara, Sant'Aliena Banda Dukov kienet Zone ta' Birkirkara, Antoine Depol ta' Raħa Ġdid, Stella Maris ta' Taslima, San Pietru fil-Ktajjen ta' Birżebbuġa, Aniċi ta' Ħal-Qormi u Santa Marja tal-Mosta. Il-Ministru Bonnici qal li s-soċjetajiet mużikali fl-Irħula u l-Blittana għandhom ir-rwol kruċjali fit-trawim tal-iżvilupp kulturali u l-progress soċjali fost il-familji. Tenna li s-soċjetajiet mużikali huma element kruċjali fl-organizzazzjoni u l-ħidma ewlenija tal-festa rispettiva. Tajna garanzija li din is-soċjetà tista' tkompli taħdem u timxi l qudiem. Dan il-pass il-Gvern mhux biss qed jgħin is-soċjetà nnifisha ma anke l-komunità ta' Ħallija għaliex din is-soċjetà tilqa' fih ħdana ħafna u ħafna nies li jiġu hawnhekk soċjalment, kulturalment biex ikomplu isaħħu s-sens ta' komunità. Aħna determinati li nkomplu ninvestu fil-kultura, x'il-kultura hija forza pożittiva ħafna li ġġib in-nies flimkien.